diretti għal punt u kreattivi għall-aħħar. Hekk setgħu jiġu deskritti l-istudenti li ħadu sehem fit-13-il edizzjoni tal-Parlament ta' Ekoskola. Sessjonijiet parlamentari li fihom tittieħed il-perspettiva ta' studenti fiħdan il-Kunsill tal-Ekoskola u jiġu diskussi l-kwistjonijiet ambjentali relatati ma' pajjiżna. Fost it-temmi f'din is-seduta kien hemm dawk dwar l-ilma, l-enerġija, it-traffiku u l-obeżità. Temi li wkoll inkludew suġġerimenti għal riformi u introduzzjoni ta' liġijiet ambjentali bilan li jkompli jiżdied l-impenn favur l-ambjent. Naħsbu li fis-sistema edukattiva tagħna hemm bżonn li ndaħlu aktar debating sessions biex iż-żgħażagħ ta' 16-il sena nibdew nirrammuhom aktar u jieħdu deċiżjoni minn rieddhom mhux tkun ġejja mill-ġenitur jew minn dak li jisimgħu fuq il-mass media. Suġġetti għalli ħares illum waqt il-Parlament li niklu varjat, niklu healthy food, innaqsu l-palm oil. Għax jekk dejjem jekk naqsu l-palm oil, ħajkun tfadal iktar siġar u hekk. Napprezzaw ħafna li jiena tajna l-vuċi biex l-idejat li għandna ma jibqgħux astratti iżda jiġu fil-prattika. One News tkellem mal-President tan-Nature Trust is-Sur Vin Sattart fejn saħaq dwar is-sem taż-żgħażagħ f'dan is-settur. It-tfal jiġu b'idejat tajbin, ħafna drabb jiġu b'idejat prattiċi, qed naraw ukoll it-tfal dejjem jagħtu soluzzjonijiet, jiġifieri mhux neqirdu biss imma naraw ukoll kif nistgħu ntejbu u naħseb din hija xi ħaġa tajba li it-tfal li għadha pitada jkunu tmexxu l-pajjiż se jkollhom sehem aktar attiv. Id-deputat speaker Claudette Buttigieg flimkien mal-membri parlamentari kollha preżenti għal din is-seduta faħru l-impenn kollettiv tal-istudenti li qed jieħdu sehem f'dan il-movement favur il-konservazzjoni ambjentali ta' pajjiżna.